Żagħżugħ Indjan tressa l-qorti akkużat bil-qtil ta' Carmen u Frank Sant, il-koppja Maltija li mietet traġikament fit-tmiem il-ġimgħa f'inċident ta' traffiku fil-punent ta' Sydney fl-Awstralja. Harshinder Singh, illi għandu 22 sena, kien qed isuq Nissan Pulsar meta laqat il-vettura Toyota li fija kien hemm il-Maltin. Il-pulizija qalu li l-Indjan kien qiegħed isuq b'liċenzja internazzjonali. Singh tressaq kmieni tnejn filgħodu fil-qorti ta' Blacktown bil-maġistrat jiġħadlu t-talba l-libertà proviżorja. Il-każ issa se jkompli jinstema' fl-24 ta' Ottubru li ġej. Il-Pulizija Metropolitana qed tappella lin-nies sabiex kull min għandu xi forma ta' informazzjoni dwar l-inċident jersa' il-qudiem u jitkellem b'mod konfidenzjali. Carmen Sant li kellha 81 sena mietet fil-post filwaqt li r-raġel tagħha li għandu 83 sena miet l-isptar. L-inċident seħħ f'Dunside ftit tal-minuti biss qabel ma waslu lura d-dar minn dik li kellha tkun serata bħal ħafna oħrajn ikla mal-ħbib tagħhom, ġurnata li iżda nbidlet fit-traġedja li ħasdet lill-qraba u l-familja kollha ta' Frank u Carmen Sant. Il-Maltin kienu għadhom kif iċċelebraw il-50 sena ta' żwieġ tagħhom.